Stħarriġ tal-Kamra n-negozji żgħar u medji kkonkluda li n-nuqqas ta' ħaddiema, il-kompetizzjoni inġusta u dik eċċessiva huma fost l-akbar sfidi li qed jaffaċċjaw in-negozji. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie ppreżentat l-istħarriġ ġie spjegat li l-maġġoranza ta' dawk li ħadu sem wieġbu li l-pajjiż mhux miexi fid-direzzjoni tajba. Min-naħa l-oħra żdiedu bi 8% 30% dawk li qalu li l-pajjiż miexi fid-direzzjoni tajba. Dwar dan il-President tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji Paula Bela stqarr li żieda fil-fiduċja tista' titqies bħala riżultat mit-tnedija tal-Viżjoni Malta 2050. L-istħarriġ li sar fil-bidu tax-xahar ikkonkluda wkoll il-governanza, l-korruzzjoni, il-popolazzjoni eċċessiva u l-inflazzjoni huma sfidi li jeħtieġ jiġu indirizzati. Il-kelliema qalu li għalkemm ir-riżultati juru l dawn l-isfidi għadhom qed iħassbu n-negozjanti, ir-rati juru titjib mill-istħarriġ preċedenti. Skont l-istess eżerċizzju, il-maġġoranza tal-parteċipanti qalu li mhumiex ċerti jekk din is-sena huwiex żmien opportuna l-investiment, anke minħabba sfidi internazzjonali. F'dan l-isfond il-kelliema qalu li l-iskemi ta' għajnuna l-investiment offruti mill-Gvern jeħtieġ jiġu riveduti. L-istess tħarriġ kejjel l-użu tal-intelligenza artifiċjali fl-operat tan-negozji. B'50.8% jgħidu li jagħmlu użu minn dawn l-għodot, 70% qalu li mhumiex biħsibhom jimplementawhom matul din is-sena. F'dan l-isfond il-kelliema spjegaw kif l-istħarriġ wara diskrepanza fl-użu tal-AI bejn negozji żgħar u dawk meqjusa akbar, għaliex dawn tal-aħħar ewrew ħeġġa akbar biex jagħmlu użu mill-AI. Il-kelliema qalu li n-negozji jeħtieġ jinvestu aktar fit-taħriġ dwar l-użu tal-intelligenza artifiċjali, għal fatt li kważi 66% qalu li ma ħadux taħriġ dwar l-użu ta' dawn l-għodot diġitali.